Insellmilkom. Il-lejla 5 ta' Lulju mill-Knisja ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta se jiġi ċelebrat ir-rit kanoniku tal-eluq tal-inkjesti djoċesani tal-Qaddejja ta' Alla Henry u Ines Casolani. Wara ssir quddiesa ta' Ratti l-Ħajr lil Alla iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna. Il-kawżi għall-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni ta' din il-koppja miż-żewġa infettħu fl-2015 bit-twaqqif ta' tribunal. Matul dawn it-8 snin instemaw diversi xhieda u nġabret id-dokumentazzjoni meħtieġa dwar il-ħajja qaddisa, il-fama tal-qdusija u l-eġubijiet tagħhom. Jogħġobkom inqumu bil-wieqfa nilqgħu fostna il-President ta' Malta. Nistgħu npoġġu bil-qiegħda? L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Spiritu Santu Amen. Il-paċi magħkom. Ħut jeżis inġbarna hawnhekk il-lejla biex bil-għajnuna tal-grazzja ta' Alla nagħlqu l-inkjesta djoċesana fil-kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tal-Qaddejja ta' Alla Henry Casolani laiċi, din il-Knisja parrokjali fejn l-istess Qaddejja ta' Alla naħdu fis-sakrament ta' żwieġ, kienu attivi fil-komunità parrokjali u saru wkoll membri tat-Terz Ordni Agostinjan. Wara kienet milquha talba tal-attur l-Assoċjazzjoni Henry u Ines Casolani magħmula permezz tal-postulatur tal-kawża, wara li tribunali mwaqqaf minna ġabar ix-xhieda, wara li smajna l-parir tat-teoloġi fuq il-kitbiet u lqajna d-dokumentazzjoni ġbura mill-Kommissjoni Storika pubbliku l-aħħar sessjoni din li ċeżana miftuħa minn nhar is-Sibt 29 ta' Awwissu
2015 fil-Knisja ta' San Dominku fir-Rabat. Għalhekk jew nitolbu fidi d-don tal-Ispirtu Santu fuqna u fuq dak li se nagħmlu llum sabiex dak li beda din l-opra qaddisa ma jdumx ma jwassalha fit-tmiema. noqogħdu bil-qiegħda jogħġobkom. Issa l-postolatur tal-kawżi Fader Josef Xiberras ħajatina fil-qosor ħiel mill-ħajja tal-Henry u Ines Casolani. ħafna minna nafuha, ħafna minna nafu iżjed mill-li se jgħidilna, imma biex nimpustaw l-ambjent ta' din ċelebrazzjoni li qegħdin nagħmlu flimkien. Ines Casolani ne vassallo bin Giovanni Felice u Giuseppina Neportelli twil fil-11 Ottubru 1915 u tamdet jumej wara fil-parroċċa u kolleġġata tal-Kunċizzjoni f'Bormla. Ines kienet it-tielet minn 5 taħwa. Ines trabbit familja devota, ftit qabel il-gwerra tilfet il-missiera. Minkejja li kellha dispożizzjoni naturali bħala liema b'sagrifiċċju
daħlet taħdem bħala skrivana mas servizz Ingliżi biex tgħin lill-omma u lil-ħuta finanzjarjament. L-Rusija ta' Henry Wienes ikkoinċidiet mal-gwerra. Żewġu nhar 19 ta' April 1944 f'din l-istess knisja li nsabu fiha. Hekk kif iż-żewġet Ines waqfet għal kollox mix-xogħol u dedikat ruħha totalment għall-familja tagħha. Iżda xorta baqgħet tagħti lezzjonijiet privati bla ħlas biex tgħin lil-tfal ta' familji fil-bżonn. Henry Wienes Casolani kellhom karattri kompletament differenti minn ta' xulxin, iżda kienu uniti fl-imħabba tal-law ta' xulxin. Fid-dar tagħhom kien hemm ambjent qaddis. Bħala ġenituri, Henry Wienes Casolani kellhom tifla unika, Cecilia, li daħlet soru ma' sorjiet ta' St. Joseph. Minkejja l-qasma ta' qalb li l-firda ġib magħha, Ines Casolani birket lil binta segwita bit-talb u dejjem inkoraġġita biex tingħata kollha kemmi għall-missjoni tagħha. Ħafna nies sabu l-faraġġ f'Ines Casolani għax Ines kienet tifhem tgħin u tgħader lil dak li jkun. L-opri tal-ħnina li għamlet dejjem żammithom misturin. Kienet kapaċi ssofri bil-paċenzja fin kull nuqqas li rċeviet minn għand ħadd ieħor. L-imħabba tagħha lejn Alla rebħitha fuq kull diffikultà. Ħafna nies kienu jsejħula qaddisa timxi fl-art. Ines Casolani kienet magħrufa għall-imħabba kbira li kellha lejn Ġesu preżenti fl-Ewkaristija. Minn meta kienet tifla sakemm mietet, kull nhar ta' ħamis kienet tagħmel sija adorazzjoni ta' bil-lejl. Għamlet minn kollox biex tippromovi l-adorazzjoni Ewkaristika. Il-qudiesa u tqarbina ta' kuljum kienu il-qofol tal-ġurnata. Kienet membru awżiljarja tal-Leġjun ta' Marija u anki ambaxxatriċi ta' Marija. Il-kuntatti tagħha ma' Alla kien kontinu, bla waqfien. Talba minn tagħha kienet: O Ġesu, sammar qalbi ma' qalbek u tħallini qatt nitbiet minnek. Għexet ħajja ħielsa minn dak kollu li seta' jifrida minn Alla. Kienet tersaq lejn il-qrar sikwiet u dejjem issottomettit ruħha d-direzzjoni tal-konfessuri tagħha. Kienet kapaċi tikkontrolla s-sensi u l-passjonijiet tagħha, perseveranti fit-talb tagħha, dejjem dim il-kobot tal-mulej. Matul il-ġurnata kienet titlob ta' spiss, kienet tgħid talba kuljum biex jinqered l-abort ta' trabi innoċenti. F'nofs is-sofferenzi tagħha għala dejjem baqa' dik il-viżjoni quddiem tagħha tal-kuraġġ biex tibqa' mixja l quddiem. Ines Casolani, terzjarja Agostinjana, mietet fit-13 ta' Lulju 1992, ftit mumenti wara li kellha l-kuraġġ tikteb: Fik, o Alla, jinsibt il-għaxqa ta' ħajti kollha. Minn dakinhar sal-lum bosta baqgħu jitolbu lil Alla bl-interċessjoni tagħha. Fil-grazzi li nqalgħu f'każi wkoll ta' mirakli preżunti, Ines Casolani flimkien ma' żewġha Henry tidher tassew bħala interċessura qawwija quddiem Alla l-poplu tiegħu. Henry Casolani ibn George u Marie twilet il-Belt Henry Casolani ibn George u Marija Concetta Neborċ twilet il-Belt Valletta fil-25 ta' Novembru 1917 u tagħmet fil-parroċċa ta' San Pawl il-Belt 4 ijiem wara. Huwa żewweġ lil Ines fit-19 ta' April 1944 fil-Knisja ta' Sant Wistin il-Belt. Henry u Ines Casolani kellhom tifla unika, Cecilia, li kienet l-għożża ta' ħajjithom. Ġa minn tfulitu sa ma miet Henry kien bniedem ġentili, edukatu ta' qalbu fidu. Kien bniedem umli, sa minn twelidu kellu d-doti tal-arti u rebaħ borsa ta' studju biex imur jistudja barra minn Malta. Iżda peress li ġa kien arus lil Ines rifjuta
biex ma jinfatamx mill-maħbuba tiegħu għal daqstant żmien. Kif bdiet it-tieni gwerra dinjija huwa ġie sekondat mar-Royal Army Medical Corps bħala wara dan huwa daħal maċ-ċivil u għamel karriera twila mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi bħala Architectural Draftman sa l-1977 meta rtira bil-pensjoni. Fuq il-post tax-xogħol, Henry ħoloq ambjent miżawd bl-ispirtu tal-Vanġelu. Ta' kuljum kien jiġbor lil sħabu għat-talba ta' filgħodu, għall-Angelus u nhar ta' ġimgħa kien jallimhom it-talba ta' tlieta ta' wara nofsinhar. Kien iħeġġeġ il sħabu fl-obbligi spiritwali tagħhom. Kien bniedem rett u onest, kien fdat minn kulħadd. L-ubidjenza, l-umiltà u l-karità kienu l-karatteristiċi ewlenin fil-ħidma tiegħu. Kien bniedem ta' Alla, bniedem ta' talb, bniedem li baqa' jikber tul ħajtu kollha fit-tagħlim nisrani. Ma daw kollha li kienu jafuh kellu reputazzjoni ta' apostlu tal-paċi. Fatt li jispikka fid-dokumentazzjoni li saret dwar Henry Casolani u li qatt ma qal kelma kontra ħadd. Kien ifaħħar biss, kien kapaċi jaħfer u jpatti bil-ġid id-deni u l-inġustizzji li rċieva. Il-kelma talla li huwa kien jaf tant tajjeb għexa b'tant żielu u ħerqa, ma kellu l-ebda rbit mal-ħwejjeġ materjali. Il-quddiesa u tqarbina ta' kuljum kienu s-sisin ta' ħajtu, talba ta' Henry u Ines Casolani kienet: O Ġesu, inweduk li nirċievi tqarbin tiegħi b'qalbi kollha bit-tpattija għal dawk li ma jridux ikunu ħbieb tiegħek. Kien qata ħin twil fi skiet quddiem Ġesu sagramentat u minn qabel iż-żewġu sal-aħħar ta' ħajtu vista l-Ġesu sagramentat baqa' jagħmilha kuljum. Henry Casolani dejjem laqa rrida mqazza ta' Alla. Dan anki għamlu meta fil-fond ta' qalbu ġieli ma fehmx it-toroq tal-mulej. Ħajjet Henry Casolani ma kienx wartu żgħar, għadda minn ħafna qtieħ ta' qalb u tiġrib fil-moħbi u ġieħ tal-mard fi skiet. Kien iħalli lil Alla jaħdem f'ħajtu u juri miegħu l-ġubiet tal-ħnina tiegħu. Dan jidher ċar, pereżempju, fil-fejqan xjentifikament inspjegabbli tal-vista ta' għajnejh meta talab fidi kbira għall-interċessjoni tal-venerabbli llum beata Marija Deota ta' Pisani. Henry Casolani għex iż-żwieġ tiegħu b'impenn, b'fedeltà u b'entużjażmu. Il-familja kienet il-milja ta' ħajtu u żwieġ tiegħu ma' Ines kienet bennina ta' mħabba u qdusija. Henry Casolani, terzjarju Agostinjanu wkoll, miet fid-29 ta' Diċembru. Il-kliem li qal fl-aħħar mumenti ta' ħajtu li tenna b'qalbu kollha kienu: Madonna ħenna lija. Fuq insistenza bla waqfien matul dawn is-snin minn nies li kienu jafuh u ta' dokumentazzjoni kbira ta' grazzi maqluha bl-interċessjoni tiegħu, id-devoti talbu li jinfetaħ dan il-proċess ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni. Dan, Eċċellenza, inti jogħġbok tiftaħ dan il-proċess nhar id-29 ta' Wissu 2015 bl-inkjesta djoċeżana li bil-grazzja tal-Alla illum qed tasal fit-tmiema. Eċċellenza tiegħek Monsignor Charles Jude Cicluna, Arċisqof ta' Malta. Minn nhar id-29 ta' Wissu 2015, jiġifieri mill-ftuħ tal-inkjesta djoċeżana, it-Tribunal iltaqa' b'mod regolari biex jiġbor ix-xhieda neċessarja għal din l-inkjesta djoċeżana. Nistema tal-hekk ix-xhieda ta' dawk li ġew imsejħa u mitluba jiġdu, kif ukoll ix-xhieda ta' dawk li minn rajhom talbu li jinstemaw mill-imsemmi tribunal. Fis-sessjonijiet kollha mxejna ma' dak li jitolbu n-normi u l-proċeduri tad-Dikasteru tal-Kawżi tal-Qaddisin, kemm fl-interrogatorji kif ukoll fil-ġabra ta' dak li ntqal mix-xhieda. Dan il-proċess smajna u lqajna x-xhieda ta' dawk li kienu jafu personalment il-qaddejja ta' Alla, ta' dawk li semgħu dwarhom minn persuni qrib tagħhom. Inġabret ukoll ix-xhieda ta' persuni li dejjem semgħu bil-fama tal-qdusija wara mewthom, kif ukoll ix-xhieda ta' oħrajn li jgħozzu t-tifkira tagħhom b'devozzjoni u li qalaw ukoll minn Alla bl-interċessjoni tagħhom xi grazzi f'każijiet anke possibilment mirakli. Ġbarna wkoll ix-xhieda dwar il-ħidma tal-esperti fl-istorja u fl-arkivistika, membri tal-Kummissjoni Storika imwaqfa minnek, Eċċellenza, kif ukoll ta' żewġ teoloġi li jarblu l-kitbiet ippubblikati tal-qaddejja ta' Alla. Wara li tħejjew l-atti tal-inkjesta, il-promotur tal-ġustizzja għarraf b'dan lill-postulatur tal-kawżi,
sabiex jeżerċita id-dritt tiegħu li jeżamina l-istess atti u jiddikjara li ma hemmx xwieħed iżid jew inaqqas fihom. Jekk kif digrit iddikjarajna li l-atti issa huma miġbura kollha, jidrilna għaldaqstant bħala tribunal imwaqqaf leġittimament minnek li għandna nipproċedu għall-aħħar sessjoni pubblika ta' din l-inkjesta djoċeżana. Wara li tajna ħarsa ħafifa lejn dak li għadda, issa wasal il-mument li namlu l-pass il-qoddim, il-pass li jmiss. U għalhekk in-nutara, Signorina Mariella Muscat, se tippreżenta dak ix-xogħol kollu li sar fit-tribunal f'dawk il-kaxxi li hemm hemmhekk, se tippreżenthom mill-Arċisqof biex l-Arċisqof imbagħad ikun jista' jibgħathom permezz tal-postulatur għad-dekasteru tal-qaddisin ħalli jkompli l-proċess. Issa nisimgħu lis-Signorina Nutara Mariella Muscat tippreżenta id-dokumentazzjoni ta' da snin kollha lil Monsignor Arċisqof. Illum fis-sena tal-Mulej 2024 l-11 sena tal-pontifikat tal-Papa Franġisku fil-5 jum tax-xahar ta' Lulju fis-sede tat-Tribunal appożitament stabilita f'din il-Knisja parrokjali iddedikata lil Santu Wistin ta' Ippona, Isqof u Duttur tal-Knisja fil-Belt Valletta, fil-preżenza tal-Eċċellenza tiegħek Monsinjur Charles Jude Cicluna, Arċisqof Metropolitan ta' Malta, tiegħek ir-Reverendu Monsinjur Brendingat, delegat tal-Arċisqof għal dan il-proċess, u tiegħek Reverendu Dun Kevin Xkembri, maħtur leġittimament promotur tal-ġustizzja, jien Mariella Muscat, nutara f'dan il-proċess, nippreżenta qudiemkom kemm l-atti oriġinali kif ukoll iż-żewġ kopji awtentikati ta' dawn l-imsemmija atti tal-inkjesta djoċeżana, immexxija minnek imsemmi delegat dwar il-ħajja, il-virtù, il-fama ta' qdusija u l-grazzja tal-qaddejja ta' Alla Henry u Ines Casolani Lajċi. Jiena Dun Kevin Xkembri nominat promotur tal-ġustizzja sabiex nissorvelja li f'dan il-proċess kollox mexa skont in-normi kanoniċi stabbiliti, niddikjara li ma nsib l-ebda oġġezzjoni dwar dawn l-atti. Jiena bis-seta tiegħi niddikjara li dawn l-atti u l-kopji tagħhom huma sħaħ u awtentiċi u għaldaqstant nordna lilek, Reverendu Patri Joseph Xiverras Agostinjan, bħala responsabbli sabiex dawn l-atti jitwasslu fil-Belt ta' Ruma għand id-Dikasteru tal-Kawżi tal-Qaddisin. Għaldaqstant insejjaħlek biex tersa u tieħu l-ġurament li taqdi fedelment dan l-inkarigu. Jiena u taħt iffirmat Patri Joseph Xiverras Agostinjan maħtur minnek, Eċċellenza Reverendissima, biex inwassal dawn l-atti tal-kawżi ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tal-qaddejja tal-Alla Henry u Ines Casolani naħlef solennement li se naqdi fedelment l-inkarigu li qed tafdali f'idejja biex inwassal dawn iż-żewġ kopji awtentikati f'Ruma u ngħaddihom lid-Dikasteru tal-Kawżi tal-Qaddisin flimkien ma' littri tad-delegat tiegħek u tal-promutur tal-ġustizzja kif ukoll tal-instrumentum clausure hekk Alla jgħinni.
Fl-isem tal-Missier, fl-isem tal-Mulej, jiena Charles Giuċiklun Arċisqof ta' Malta, naħlef solennement li f'din l-inkjesta djoċeżana dwar il-ħajja, l-virtujiet u l-fama ta' qdusija tal-qaddejja tal-Alla Henry u Ines Casolani dejt dmiri bil-fedeltà u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf waqt din l-inkjesta. Waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu l-ġid tal-Knisja. Hekk Alla jgħinni. Fl-isem tal-Mulej, jiena Monsignor Brendan Gatt, delegat episkopali f'din l-inkjesta djoċeżana dwar il-ħajja, il-virtujiet u l-fama ta' qdusija tal-qaddejja ta' Alla Henry u Ines Casolani, naħlef li qdejt dmiri sewwa u bil-galbu u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta. Waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Hekk Alla jgħinni. Fl-isem tal-Mulej jiena Dun Kevin Xkembri, promotur tal-ġustizzja f'din l-inkjesta djoċesana dwar il-ħajja, l-virtujiet u l-fama ta' qdusija tal-qaddejja ta' Alla Henry u Ines Casolani, naħlef li qdejt dmiri sewwa u bil-galbu u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta. Waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Hekk Alla jgħinni. B'isem tal-Mulej jiena Mariella Muscat, notar f'din l-inkjesta djoċeżana dwar il-ħajja, l-virtujiet u l-fama ta' qdusija tal-qaddejja ta' Alla Henry u Ines Casolani, naħlef li qdejt dmiri sewwa u bil-galbu u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta.
waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Hekk Alla jgħinni. Fl-isem tal-Mulej, jiena Patri Josef Xiberras Agostinjan, postulatur f'din il-kawża ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tal-qaddejja tal-Alla Henry u Ines Casolani, naħlef solennement li qdejt fedeltà l-uffiċċju ta' postulatur u li ma qed jew għamilt xejn b'mod dirett jew indirett li komprometta il-verità jew naqqas mill-ġustizzja u li lanqas naqqas il-libertà tax-xhieda msejħa biex jiġdu f'din l-inkjesta u nżomm sigriet dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta. Hekk Alla jgħinni. Aziza Notara nordnawlek tippreżentalna l-kidba ta' din l-aħħar sessjoni tal-inkjesta dioċeżana fil-kawżi tal-beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tal-qaddejja ta' Alla Henry u Ines Casolani lajċi għal-firma u l-autentikazzjoni tagħna. U wara temmizhom mal-atti tal-imsemmija inkjesta fl-oriġinal u fil-kopji tagħhom. Nordnaw ukoll biex il-proċess oriġinali magħluq u s-siġillat jiġi preservat b'kura fl-arkivju sigriet tal-Kurja Dioċeżana u li ma jinfetax mingħajr il-permess tal-Arċisqof. Nordnaw ukoll iż-żewġ kopji awtentikati tal-inkjesta magħluqin bis-siġillati minnha fuq in-naħa ta' barra jiġu mgħoddija li Reverendu Patri Josef Xiberras Agostinjan flimkien ma' littri skont in-normi stabiliti.
Jiena nixed solennament u narraf lil kulħadd is-Sinjura Marjella Muscati annutar minni mażula u maħtura din il-kawża u nordna li l-kitbiet pubbliċi u ċertifikazzjonijiet maħruġa minna għal din il-kawża għandhom jiġu magħrufa u mogħtija fiduċja sħiħa lil hinn minn kull Lulju. Llum 5 ta' Lulju fis-sena tal-Mulej 2024. Te Deum laudamus. Patrem omnis terra tibi cherubim et serafim, incessabili voce proclamant. Plenis sunt celi et terra, maestatis gloria Tua. Te profetarum laudabilis numerus. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tum verum et unicum Filium. Tu rex gloria Christe. Tuat liberandum suscepturus hominem, non oruisti virginis uterum. Tua dexteram Dei sedes, in gloria Patris. Tergo quesumus tuis famulis subveni,
vos precioso sanguine redemisti. Sine peccato nos custodire. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum deravimus in te. المولاي معكم انبيركم للمولاي. Sakemm Monsignor Arċisqof u s-saċerdoti jippreparaw għal-Quddisa u anke nippreparaw l-artar għal-Quddisa, poġġu bil-qedek joġobkom, se nerġgħu nisimgħu innu talba lil Henry Wines Casolani, miktub apposta għal din l-okkażjoni, il-lirika minn Anton Quintano u il-mużika minn Stephanie Quintano, anke daw ħaqhom ċabċipa tax-xogħol kollu li għamlu. Qalu li biex nafżaf ukoll dal-avviż jekk jogħġobkom. Issa li l-kawża se tmur barra minn Malta, l-ispejjeż jiżdiedu ħafna. U għalhekk il-ġabra li se nagħmlu llum fil-Quddisa ħatkun propju biex inkunu nistgħu ngħinu f'dawk l-ispejjeż. Nistennew ħassoltu l-ġenerożità tagħkom. Grazzi. Sadattant nerġgħu nipparteċipaw bl-innu lil Henry Wines Casolani. Oh
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin niċċelebraw id-doni tal-maħfra ta' Alla u tal-grazzja tiegħu f'żewġ għaddejja ta' Alla. Aħna nissottomettu ruħna l-ġudizzju tal-Knisja u nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn il-għaddejja ta' Alla, Henry u Ines. U fl-istessin fil-bula tal-Quddisa narfu li aħna wkoll bħalhom midjunin mal-ħnina ta' Alla. Tagħna wkoll li tkun it-talba ta' Ines li aħna qatt ma ninfirdu, qatt ma ninqatgħu mill-imħabba u l-ħnina tal-mulej. Dan il-mument jiġi f'moħħna u titla' minn qalbna t-talba li għallimna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewit u paċi flat li d-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġi. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubit ta' dinja ħenna lina. Int li tneħid nubit ta' dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti battinna l-Evanġelju tiegħek biex bil-qawwa tiegħu ikunu il-ħmira tad-dinja. Ħares lejn dawk il-qaddejja tiegħek li nsejjaħt biex jgħaddu ħajjithom fid-dinja biħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-ħajja ta' din l-art. Ħeġġiġhom bl-Ispirtu ta' Kristu u għamel li bil-ħidmi tagħhom fid-dinja iħabirku bla qiegħda għall-bini tas-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. Isimgħu dan, intom li tikkalpestaw l-imsejken, intom li ttemmu l-foqra tal-pajjiż u tajdu meta se jgħaddi l-qamar ġdid ħanbiegħu l-qamar. Meta se jgħaddi s-sibt ħanferraw ix-xejr. Inċekknu lefa u nkabru x-xekel u nqarqu b'miżien fals. Nixtru bil-flus il-foqra u b'żewġ tiqrieq l-imsejken u nbiegħu sal-karfa tal-qamħ. Jiġri f'dak il-jum oraklu ta' Sidi l-Mulej li jiena nniżżel ix-xemx f'nofsinhar u ndallam l-art binar. Għad inbiddel il-festi tagħkom f'jiem ta' vistu u l-għana kollu tagħkom fi krib. Illibbes il-ġenbejn bl-ixkejjer u nqarwes lill-jux kollha. Dak il-jum nagħmlu bħal jum ta' vistu għall-liben il-waħdini u jibqa' sal-aħħar bħal jum ta' mrar. Ara, għad jiġi żmien, oraklu ta' Sidi l-Mulej, meta nibat il-ġuħ fl-art, mhux il-ġuħ tal-ħobs, lanqas l-għaċċa l-ilma, iżda smieħ tal-kelma tal-Mulej. Jibdew iduru minn baħar għal ieħor u jiġġerrew mit-tramuntana għal vant, ifittxu l-kelma tal-Mulej u ma jsibuhiex. Il-kelma tal-Mulej.
Salm responsorjali. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. B'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Il-bniedem tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digriti tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digriti tiegħek. Il-bniedem ara kif jiena imxenna għal preċetti tiegħek. Fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja, niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek. Il-bniedem jaqul kelma. Alleluja, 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 Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien, Ġesu raw wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi kien jismu Mattew. Ejja warajja, qallu, dak qam u mar waraj. U ġara li kif qagħad għandu għall-mejda, ġew bosta pubblikani u midinbin u qagħdu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. Meta raw dan il-Fariżej qalu lid-dixxipli: għaliex jikol mal-pubblikani u l-midinbin li mallem tagħkom? U semahom u qal: it-tabib ma jeħtieġux dawk li huma b'saħħithom iżda l-morda. Mela morru talmu x'jiġifieri ħnien rrid u mhux sagrifiċċju, għax mhux li ġusti ġejt insejjaħ iżda l-midinbin. Il-kelma tal-mulejn. Kemm ħaġa sabiħa li nersqu lejn Ġesu u naċċettaw li għandna bżonnu. It-tabib ma jeħtieġux dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Ġesu ma jistħix mill-mart tagħna. Ma jitwarrabx mid-djufija tagħna. Ġie fostna li benta Alla magħmul bniedem bħala tabib tar-ruħ. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. U l-kelma tiegħu hija importanti wkoll għal kull wieħed u waħda minna. Ħniena rrid
u mhux sagrifiċċju. Il-ħniena li nużaw bejnietna hija l-aqwa sagrifiċċju. Hija l-aqwa qatt ta' qima lil mulej. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom li hu fis-smawiet. Aħfru u jinħafrilkom. Itolbu u taqilgħu. Ħabtu u jiftħulkom. Lil kull wieħed waħda minna Ġesu jagħti l-istedina li ta' lil Mattew mitluf quddiem il-mejda tat-taxxi. Ejja warajja. Aħna llum irridu ningrazzjaw lil mulej ta' ħniena li wera ma' Henry u ma' Ines li laqgħu is-sejħa tiegħu li jgħixu il-ħajja ta' miż-żewġin u li fiha isibu il-ħniena u l-qdusija. Kemm ħaġa sabiħa li aħna llum qegħdin nikkonkludu il-proċess u l-fażi dioċeżana tal-kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni ta' dawn il-qaddejja ta' Alla, Henry u Ines Kazonani, propju fil-Knisja parrokjali li fiha żewġu fl-1944, 80 sena ilu. Kemm ħaġa sabiħa li dawn il-ħitan li kienu xhieda 80 sena ilu tal-kunsens tagħhom, tal-weda tal-imħabba tagħhom, illum ikunu xhieda wkoll ta' pass importanti fi rikonoxximent ta' dak kollu li Alla għamel fihom u permezz tagħhom. Jalla l-mulej jażilhom bħala xhieda tal-imħabba tiegħu, eżempju ta' fedeltà, ta' umiltà u ta' qdusija mingħajr ħafna trombi. Kultant tisma' min jgħidlek, imma dawn x'għandhom speċjali iżjed minn miż-żewġin oħrajn. Ma nafx nirrispondi. Inħallu lil Alla jikkonferma id-dixxerniment tal-Knisja bil-miraklu li hu se jagħmel bl-interċessjoni tagħhom. U mhix kwistjoni ta' malajr u bil-mod għax iż-żmien fidejn Alla. Forsi qatt ma ħlomna li naslu għal dan il-jum, imma wasal. U dan il-jum huwa frott ta' xogħol ta' ħafna nies. Illum huwa l-mument li nirringrazzjaw lil mulej ta' dak kollu li għamel ma' Henry u ma' Ines. Imma wkoll huwa l-mument tal-gratitudni ta' tant nies li jemmnu li fil-ħajja miż-żewġa hemm ħafna qdusija u li f'Henry u Ines il-mulej qed jagħtina eżempju illum ukoll. M'hemmx għalfejn ngħidilkom jien kemm għandna bżonn xhieda ta' mħabba lejali, ta' fedeltà, ta' umiltà u ta' ħniena fi żwieġ, anke fil-ġurnata tal-lum. Fines u Henry ridu nsellmu tant miż-żewġin oħra qaddisin. Tant qaddisin li l-mulej biss jaf bihom. Darba minnhom lil San George Preka xi ħadd għamillu din id-domanda. Għallu sinjur, ovvjament kienet nasba ħelwa, forsi ma tantx ħelwa. Għallu sinjur, għallu Malta għandna qaddisin. U Don George waqaf. Għallu iva għandna ħafna nisa miż-żewġin.
Nimmaġina li n-nisa miż-żewġin ma jistgħux jeżistu mingħajr ħafna irġiel qaddisin ukoll. Għax nifhem li l-miż-żewġin iqazzu lil xulxin. U għalhekk meta t-tabib Spiteri lil Don George staqsih, Sinjur, qallu ħan niżżewweġ, qallu tagħtini xi parir, qallu mur id-dar ibni. U fuq il-blata ta' kull bieb ikteb 3 kelmiet. Paċenzja, paċenzja, paċenzja. U Don George rid rifhem li bil-paċenzja li jieħdu b'xulxin il-miż-żewġin jitqazzu. Għax il-paċenzja hija l-kapaċità li tħobb anke meta l-imħabba ikollha prezzoli, issir diffiċli. Il-paċenzja hija l-miżura ta' min iħobb mhux biss fil-bnazzi imma anke fil-maltemp. Aħna llum waqt li nissottomettu ruħna lill-Alla li uniku li jaf il-qalb vera tal-bniedem, nitolbu bl-interċessjoni ta' Henry u ta' Ines għal miż-żewġin kollha tagħna. Imma bħalma kull ewwel ġimgħa tax-xahar qegħdin nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi u l-frott tal-imħabba ta' Henry u Ines hija mara ikkonsagrata lil Ġesu u li qiegħda hawnhekk fostna. Bħal-għada l-ewwel sib tax-xahar nitolbu għal dawk iż-żgħażagħ li l-mulej qiegħed isejjaħ għażwieġ nisrani. U nitolbu bl-interċessjoni ta' Henry u Ines Kazolari biex iż-żgħażagħ tagħna li għandhom forsi xrara ċkejkna li għatu ħajjithom il-xulxin jagħmlu kuraġġ. Ma jinsewx li l-impenn sagramentali ta' żwieġ mhux biss huwa triq ta' paċenzja imma wkoll triq ta' ferħ, ta' għotja ġeneruża. Huwa sagrament li jibni lill-Knisja. Illum nitolbu lill-Alla li l-miż-żewġin kollha ifakkarhom fil-kelma li smajna fis-salm. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Fil-ħajja ta' Henry u Ines isseħħ din il-kelma. Ħadmu għal ħobżna ta' kuljum. Lil-mulej stess għallimna nitolbu ilu għatina il-ħobżna ta' kuljum. Imma għallimna wkoll nitolbu jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Jalla l-ispiritwalità li għallimna fit-talba tiegħu li aħna nirrepetu f'kull qudiesa tkun ukoll dik li issebbaħ twetta u ssedda il-ħajja tal-miż-żewġin tagħna. U jalla l-mulej ukoll jagħtina l-grazzja li f'dawn il-miż-żewġin li l-Knisja qed tiddixxerni l-ħajja tagħhom, il-mulej meta jritu jagħtina eżempju u qawwa ta' min jidħol għalina fil-misteru tax-xirka tal-qaddisin. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tal-qaddejja ta' Alla waqt li nippreżentaw lill-mulej it-talb tagħna, fiduċja li fil-misteru tax-xirka tal-qaddisin ħutna li qegħdin gawdu l-Alla jitlu għalina fin-nuqqas ta' ħila tagħna.
nitolbu għall-Knisja għall-Papa, nitolbu b'mod speċjali għall-isfijiet tagħna ħalli jibqgħu ta' għajnuna għall-fidili biex il-Knisja tkun sinjal dejjem viżibbli ta' mħabba u ta' preżenza tiegħek fid-dinja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kristu ikollok ħnina minna għal dawk id-drabi li ma rafniex il-preżenza tiegħek f'ħutna l-foqra, f'dawk f'diffikultà u f'dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Aħfrilna nitolbuk mulej. Aħfrilna nitolbuk mulej. Mulej, ikollok ħnina minna għal dawk id-drabi meta ma ħabbejnikx b'qalbna kollha u preferejna nitolbu għall-Allat folot. Aħfrilna nitolbuk mulej. Mulej, ikollok ħnina minna għal dawk id-drabi meta inalaqna f'egoizmu sfrenat li eskluda lilek u lil-ħutna minn qalb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbu. Nitolbuk mulej għal kull min għaddej minn xi forma ta' tbatija. Nitolbuk speċjalment għal dawk li tilfu l-fidi jew it-tama tagħhom fik mulej biex bil-grazzja tiegħek u bix-xhieda tagħna jerġgħu jsibu d-dawl tal-ferħ veru li inti biss tista' tagħtina. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina li nistqarru lil Kristu veru Alla u veru bniedem. Nitolbuk mulej biex bl-emejjel tal-imħabba tagħna lejħutna inkunu ta' strument biex jersqu l-iżjed lejk u jiġu jadurawk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, intwet li l-bnedmin kollha il-qawmin mill-imwiet għal ħajja ġdida. Nitolbu għal ħutna l-mejtin. Nitolbuk tannaqhom miegħek fil-bewsa tal-paċi, flejna bla tmiem fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Nitolbu. We pray for those discerning their vocation and for those who are finding difficulties in religious life, that the Holy Spirit may guide and enlighten them, and they may respond with openness and humility to God's call, so that, like Mary, they may have the courage to repeat daily, "May it be done to me according to your will." We pray to the Lord. Missier, nitolbuk għal paċi fid-dinja. Nitolbuk tbirek il-familji kollha tagħna biex jgħixu dejjem bil-fidi, bit-tama, bl-imħabba u bis-sempliċità. Bħal-familja qaddisa ta' Nazaret, nitolbu tifħir lilek Sid tas-sema u l-ard. Tifħir lilek Sid tas-sema u l-ard. Nitolbuk u Trinità qaddisa li tigglorifika li dawn il-qaddejja tiegħek, Henry u Ines Casolani, terzjari Agostinjani, li kienu tant iħobbuk u bl-interċessjoni tagħhom li bil-paċenzja u r-rassenazzjoni laqgħu is-sofferenzi u tbatija skont ir-rida tiegħek. Nitolbuk tagħtina l-grazzja li tant nixtiequ.
tifħir lilek Sid tas-sema u l-ard. Nitolbuk mulej il-qattal tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sid. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. U Alla bis-sagrifiċċju ta' ibnek int salvajt id-dinja kollha bil-qawwa tal-offerta li qegħdin nagħmlulek. Għajn lil dawk il-qaddejja tiegħek li wkoll fl-istat tagħhom tal-għajxi ma tiqafx issejħilhom għal-ħidma tal-apostolat biex jimlew id-dinja bl-Ispirtu ta' Kristu u jgħixu fiha bħal-ħirmira tal-qdusija bi Kristu Sid. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti oġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħu mraqtajja tal-anġli u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kull il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla reġarat il-ħajr, għal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Rodulek ħajra xorbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isfijiet li qegħdin jikkonċelebraw miegħi l-lejla, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien mal-Veġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Santu Wistin u Santa Monika u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib. Iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħed nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tunalija ħarsien
u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Għat-qarbin ser ikun hawn żewġ saċerdoti quddiem l-altar u tnejn oħra fuq l-altar il-kbar tal-ġnub sabiex bekk immorru lejn l-eqreb saċerdot li jkollna. Grazzi. Amen.
jsir issa femmuni ħanajt sejħa nofs. Issa l-fjuri. Issa daw ħanħasbu. Iva. Eccellenza, Monsignor Arċisqof, Eccellenza, Sinjura President, eżis devoti hawn preżenti, nixtieq nirringrazzjakom għall-preżenza tagħkom illum. Nixtieq nirringrazzja lill-Alla u lill-Madonna għad-don tal-proċess tal-beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni ta' Henry u Ines Casolani. U nixtieq nirringrazzja lilkom devoti li bil-ħidma tagħkom ta' ħafna minnkom wasalna hawnhekk. Issa inkomplu nitolbu għal pass li jmiss il-ftuħ tal-proċess tal-beatifikazzjoni ġewwa l-Vatikan u inkomplu nitolbu biex Alla jibatilna sinjal ta' fejqan mirakulus bl-interċessjoni ta' Henry u Ines Casolani biex naraw li l-qaddeja talla Henry u Ines Casolani lajċi Maltin igglorifikati fuq l-artali ma jdumux. Hekk ikun. Issa se nagħmlu purċissjoni żgħira u se nofru il-bukkett tal-fjuri mill-perit u l-mara tiegħu Perit Kassar li kien id-direttur ġenerali tal-Public Works Department fi żmien Henry Casolani u kol il-kardjoloġi Dr. Robert Xwireb u Dr. Marjosa li kienu t-tobba ta' Henry Casolani u nitolbu l-interċessjoni ta' Henry u Ines Casolani biex il-Madonna tqiegħed il-familji Maltin taħt il-protezzjoni tagħha. Grazzi. Nitolbu. Mulej aħna tqarbilna u ħadna sem mill-kobor blaqis tiegħek. Nitolbuk għal dawk il-fidili tiegħek li inti ridthom jingħataw għal ħadmiet li jmissu l-ħajja ta' din l-art biex ikunu xhieda qalbina tal-verità tal-Evanġelju u jħabbirku bla qiegħda biex il-Knisja tiegħek tkun dejjem preżenti u attiva fid-dinja bi Kristu Sidna. Nuħu l-opportunità biex nirringrazzja lil promoturi ta' din il-kawża, lil postulatur Patri Josef, lil membri kollha ta' Tribunal Ekklesjastiku tax-xogħol siwi tagħkom. U għall-mument li ngħidu grazzi ħafna tix nagħtuhom ċabċipa lil dawn in-nies. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
naslu fit-tmiem ir-rit kanoniku tal-eluq tal-inkjesti djoċeżani ta' Henry u Ines Casolani u l-quddiesa tarat il-ħajr lill-Alla mill-Knisja ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb.